Insellmilkom. Illum il-Ħadd 9 ta' Frar nilqakom għal din il-quddiesa minn San Ġiljan. Din il-parroċċa li rat il-bidu tagħha sa minn tmiem is-seklu 19 tinkludi lil Paċevil, parti minn San Ġwan, kif ukoll il-monasteru u l-kappella tas-Sorijiet tal-Klarissi. Din il-Knisja hi ddedikata lil San Ġiljan bid-devozzjoni lejn dan il-qaddies f'Malta tmur lura sa minn żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan. L-ewwel kappella ddedikata lilu f'din il-lokalità, illum magħrufa bħala tal-Absi, tmur lura għas-seklu 16. Il-Knisja li se niċċelebraw l-Ewkaristija minnha llum bdiet tinbena fl-1961 u tlestiet 7 snin wara. Il-Papa Ġwanni Pawlu II kien żara fl-1990. Imexxi l-quddiesa llum l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kappillan Dun Paul Mizzi. Bisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Fil-Vanġelu tal-lum meta Pietru jiltaqa' ma' Ġesu u jirrealizza xi ftit minnu Ġesu jibża. Jgħidlu itlaq minn qudiemi mulej għax jiena midneb. U Ġesu jgħidlu la tibżax. Aħna u nilqgħu l-istedina ta' Ġesu ejjew narfu ħtijietna bħal Pietru nistqarru li aħna midinbin. Il-maħfra tal-mulej tgħidilna la tibżgħux. Għamlu kuraġġ. Mulej ħniena.
Kristu ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna l-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-ori ta' smewwiet u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu bil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Fi ġubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int il-għajnuna u l-qawwa tagħha. Għaxi m'għandix tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u nujak jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Fis-sena li fiha miet is-Sultan Użija, jien rajt lil Sidi bil-qiegħda fuq tron għoli merfuħ il fuq. Djul il-libsa tiegħu kienu jimlew it-tempju. Il fuq minnu kien hemm serafini li kienu jgħidu u jwieġbu lil xulxin: Qaddis, Qaddis, Qaddis hu l-mulej tal-eżerċiti. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. Bl-għajjat tagħhom is-sisien tal-etibi teżżu u t-tempju imtela bid-duħan. Imbagħad jiena għedt: ja ħasra lija mitluf jien, bniedem b'xuftejh imniġsa jien, u f'nofs poplu b'xuftejh imniġsa nagħmar. Madankollu rajt b'għajnejja lis-Sultan, il-mulej tal-eżerċiti. Wieħed mis-serafini ittajjar lejja ġamra nar fidu li hu kien qabad b'imqass minn fuq l-artal u mess li fommi biha u qalli: Ara, din messitlek xuftejk, ħżunitek qebet u dnubek inħafer. Imbagħad smajt leħen Sidi jgħid: lil min se nibgħat, min se jmurilna? U jien weġibt: hawn jien, ibgħat lili. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Quddiem l-Allat mulej irrid nannilek flimkien, quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek. B'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek flimkien, quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Irrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi flimkien, quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Irroddulek ħajr mulej is-slaten kollha tal-art għaliex semgħu il-kliem ta' fommok u jannu l-imġiba tal-mulej għax kbir u sebħ il-mulej flimkien, quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Il-leminija tiegħek is-salvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx emil idejk flimkien, quddiem l-Allat mulej irrid nannilek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li xandarnilkom u li intom il-qajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ.
Bih intom salvi bil-kelma li jien ħabbartilkom kemm il-darba żommuha jekk ma mmintux għal xejn. Qabel xejn, jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna, skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum, skont l-Iskrittura, u der lil Kefa, u mbagħad lit-12. Der imbagħad lill-aktar minn 500 taħwa flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi wħud minnhom raqdu. Imbagħad der lil Ġagbu u lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lilu wkoll wara kulħadd. Qisni twelid mormi qabel il-waqt. Għax jien l-inqas wieħed fost l-Apostli u ma jistħoqlix nissejjaħ Apostlu għaliex kont naħqar il-Knisja ta' Alla. Imma bil-grazzja ta' Alla jien dak li jien u l-grazzja tiegħu fija ma sfaċ fix-xejn għax tħabbat ħafna iktar minnhom il-koll. Għat li mhux jien iżda l-grazzja ta' Alla li hi miegħi. Imma sew huma u sew jien, dan aħna xandarna u dan emmintu intom il-kelma tal-mulej. Ejja warajja, u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba il-kotra bdiet tross fuq Ġesu biex tisma' il-kelma tal-Alla. U kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġeneżaret u ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu x-xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemmxejn il-barra mill-art. Imbagħad qgħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil-xmun: aqdef il-barra fil-font u kalaw x-xbiek tagħkom għas-sajt. Wieġbu xmun u qallu: Mallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqgħet tajt int ħankala xbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut illi xbiek tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma rqux. Xmun Pietru kif ra dan inxtaħat f'riġlejn Ġesu qallu:
tbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ġralhom Ġakbu u Ġwanni u lied Zebedew li kienu sħab Xmun. Imbagħad Ġesu qal lil Xmun: tibżax, minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu id-dajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma tal-Alla llum tkellimna dwar il-misteru tas-sejħa li l-koll nirċievu mingħand Ġesu mingħand il-mulej f'ħajjitna. Kemm il-profeta fil-bidu tal-vokazzjoni tiegħu, il-profeta Iżajija, iħoss li mhuwiex den hekk jiġrilu Pietru. Hekk jikkonferma Pawlu. Daw it-tliet personaġġi li l-kelma tal-Alla tlaqqana magħhom illum, Iżajija l-profeta, l-apostlu missierna li mill-lejla nibdew niċċelebraw il-festa patronali tiegħu, Pietru. Fil-laqgħa tagħhom mal-mulej iħossu li huma midinbin. Iħossu in-nuqqasijiet tagħhom, it-tgħabbija tal-passat tagħhom. U l-mulej għal darba, darbtejn, tlieta jinsisti magħhom ma' Iżajija, ma' Pawlu, ma' Pietru li jaf. Jaf min huma, bħalma jaf min aħna, il-kol kemm aħna, wieħed wieħed, waħda waħda, jaf. Imma minkejja li jaf daħna. Kemm hija ħaġa sabiħa li tħossok afdat mill-mulej, tħossok afdata mill-mulej. Għaliex se jitlob minna affarijiet li għandhom it-toqol tagħhom. Milux iltqajt ma' Isqof u qasam miegħi l-esperjenza tiegħu meta kienet jitkellem ma' komunità nisranija imħeġġa. U qalilhom jiena ħanajdilkom il-vokazzjoni tiegħi qalilhom. Jiena kont żagħżugħ normali, ingawdi l-ħajja, ma niddejjaqx bid-divertiment, kollox kien sew. Sakemm iltqajt mal-Evanġelju u sfidani nagħti ħajti. U minn dak il-ħin ħajti saret ikkumplikata ħafna. Rid jgħidilhom il-fatt li inti tilqa l-istedina tal-mulej li tħalli kollox u timxi warajh ma jfissirx li se jkollok ħajja faċli. Il-mulej li jafdalek missjoni tkun fis-sagrament ta' żwieġ, tkun fis-saċerdozju, fl-attiviżmu għal ġustizzja soċjali jew fil-politika, ixin il-missjoni tiegħek. Kun naf li l-ewwel stedina hija li titlaq kollox, li tagħti ħajtek, imma li tafdaħ. Ma tħallix l-adjufija tiegħek wis inqas il-passat tiegħek jiġbduk l-isfel. Imma tilqa l-istedina. Itfax bik fil-fond tal-ħajja tiegħek. Timxix fuq is-superfiċjal, imma tippretendix ukoll li kollox jiġi kif tixtieq. Huwa intom talmuni
min jidħol għażwieġ jiġi kollu kif jixtieq. U min jidħol għas-saċerdozju ikun jaf meta jgħid li l-isqof tiegħu x'se jiġri minnu nnifsu, f'liema parti ta' Malta u tad-dinja se jkun. Imma l-mulej irid jagħmlilna kuraġġ. Il-kelma tal-Apostlu missierna tagħmlilna kuraġġ ukoll. Il-grazzja ta' Alla u bil-grazzja ta' Alla jien dak li jien. U l-grazzja tiegħu fija ma sfaċ fix-xejn. Għax tħabat ħafna aktar minnhom il-koll. Għat li mhux jien, iżda l-grazzja ta' Alla li miegħi. Min-lejla nibdew niċċelebraw il-festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl. Fis-sena madwar is-sena 60 wara Kristu ltqajna ma' raġel. Ġi fostna ħabsi, qasra mill-arqa li kważi ra ma' sħabu l-oħrajn. Imma lqajnieh. U meta konna qed nilqgħu dan il-ħabsi sibna l-ħelsien. Meta ilqajna lil dan ir-raġel imxarrab qasra, sibna l-ken tal-fejqan. Iltqajna ma' raġel li kellu l-kuraġġ jgħid mhux jien, imma l-grazzja ta' Alla fija. Allura Aziz oħti, Aziz ħija, int fejn int fil-mixja tal-ħajja tiegħek għamel kuraġġ. Tħallix id-djufija tiegħek, id-nubiet tiegħek, id-disfatti tiegħek inniżluk l-isfel. Isma' lil Ġesu jgħidlek tibżax. Isimgħu jafdak, jagħtik il-missjoni, ix'inhi. Il-lingwaġġ ta' kull missjoni li jagħtina l-mulej hija li nitilqu kollox, nagħtu ħajjitna, nafdawh, inħalluh jaħdem. Il-bieraħ sellimna saċerdot Malti li l-poplu ħabb, għax Don Viktor ħabb lil poplu. Kemm kien iħobb jirrepeti Don Viktor, tibżax, għamel kuraġġ, taqtax qalbek. Kienet il-kelma ta' Ġesu li dwiet fil-qalb ta' Don Viktor u permezz tiegħu waslet fil-qalb tagħna ta' ħafna nies. Illum nirringrazzjaw il-Alla tal-li laqana ma' persuni f'ħajjitna li fil-laqa tagħhom ma' Ġesu għarfu min huma, imma xorta waħda ħassewhom għafdati. La tibżax. Millum il-qudiem tkun taqbad in-nies. Dawn il-kliem misterjuż ta' Ġesu lil Pietru hemm l-erf ta' lider li ma jipretendix li ssir persuna oħra biex tissieħeb miegħu. Li l-qaddoni kollha tiegħek, il-baggage kollu tiegħek kif jgħidu bl-Ingliż, u jużah għal ġid. Kif jgħidu bl-Ingliż, we are in good hands. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier
u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom mill-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nisqarma mudija waħda l-mafra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-tasmi li ġej. Amen. Ħuti fiduċja kbira fil-mulej li jafna u li ħobna ejjew nitolbu id-don tal-paċi għad-dinja. Permettu li nagħmel talba speċjali għas-suċċessur ta' Pietru, il-Dusija tiegħu il-Papa, biex il-mulej jibirku bil-paċenzja, bl-erf, bil-qdusija u bis-saħħa. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna li jħossu s-sejħa tal-mulej biex jagħtu ħajjithom fis-sagrament ta' żwieġ, fl-ordni sagri, fil-ħajja reliġjuża, fil-ħajja biex tgħin il-proxmu, biex ma jibżgħux, jagħmlu kuraġġ, jagħmlu l-pass. Nitolbu. Nitolbu għal-morda tagħna biex jisemgħu wkoll il-kelma ta' Ġesu li jafhom, li jaf id-batija tagħhom, la tibżax. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tatina d-don tal-kuraġġ u tal-imħabba bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fid-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina is-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-emejjel tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej b'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewit. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġeratti l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqluk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu, mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl, ma' San Ġiljan u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek li kulli titin kif is-sema hekk fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fi tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħrisni miħtiti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fejn.
Nidħol. U Alla inti ridna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-koll ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja lill parroċċa ta' San Ġiljan li laqatna llum lilek Kappellan Father Paul, nawgurawlek minn issa l-festa ta' San Pawl. Onomastiko ieħor milli għandek għax għandna ħafna festi ta' San Pawl. Ringrazzja l-Father Jean li konċelebra s-saċerdoti kollha, il-helpers kollha tal-parroċċa. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-kor. Grazzi ħafna. U lilkom il-kol nixtieqilkom mill-qalb illum u għada jiem ta' mistrieħu talb. Ma ninsewx li għada tajjeb li nisimgħu l-qoddis, nisimgħu ir-rakkont. Li semmina bisimna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Siel, Spiritu Santo. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. F'din is-sena fejn il-Knisja Kattolika qed tiċċelebra l-Ġublew tat-Tama, naslu fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum mill-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan. Infakrukom fil-Ġublew tal-Morda u l-persuni li jikkurawhom u li jieħdu ħsiebhom li se jsir b'quddiesa fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid nhar it-tlieta li ġejjin fl-10 ta' filgħodu. Aktar tarif dwar l-aċċess u parking minn fuq ġublew.mt. Missierna li inti fis-smewiet, għamel lill-fidi li tajtna b'don f'Ġesu Kristu ibnek u ħuna u l-fjamma tal-imħabba msawba fi qlubna mill-Ispiritu Santu iqanqlu fina it-tama ħinja fil-miġja ta' saltnatek. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.